Il-Prim Ministru Roberta Bela akkumpanjat mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia żar il-Fondazzjoni Karl Vella, organizzazzjoni volontarja li toffri support psikoterapeutiku lil familji u individwi li jkunu għaddejjin minn mart jew minn telfa ta' persuna għażiża. Matul iż-żjara l-Prim Ministru dar il-binja li minna tiffunzjona din il-fondazzjoni fejn iltaqa' ma' tmexxija u mal-membri tal-istaff. Hawnhekk ġie spjegat aktar dwar il-viżjoni futura tal-fondazzjoni li tinkludi fost inizjattivi oħra l-iżvilupp ta' servizzi speċjalizzati għal kura fid-dar. Il-Fondazzjoni Karl Vella bħalissa tappoġġja aktar minn 500 persuna, inkluż tfal u adulti, permezz ta' servizzi mogħtija bla ħlas. Waqt iż-żjara l-Prim Ministru u l-Ministru Farrugia tkellmu ma' persuni li benefikaw mis-servizzi tal-Fondazzjoni fejn setgħu jifhmu aħjar l-impott pożittiv li l-Fondazzjoni Karl Vella qed tħalli fil-ħajja tagħhom. Din il-fondazzjoni toffri diversi programmi li appoġġjaw tfal u żgħażagħ ta' bejn il-5 snin u 17-il sena li jkunu qed isofru minn mart jew minn telfa ta' persuni qrib tagħhom, kif ukoll inizjattivi mmirati għal dawk li jkunu għaddejjin minn kura għal mart serju, mhux biss f'pajjiżna imma anke barra minn xtutna. Il-Prim Ministru faħħar il-ħidma tal-Fondazzjoni u sostna li organizzazzjonijiet bħal dawn huma eżempju ċar ta' solidarjetà, empatija u impenn lejn il-ġid tal-persuna speċjalment fi żminijiet diffiċli.